ngħidu flimkien jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissa mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissa l-mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħalġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wied skont il-kobba mazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum weġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar mudija waħda għal maghfira tad-nubiet u nistanaqa' mill-wied u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.